Sinjuri, grazzi tal-naqattu magħna fit-Teatru Kreattiv ġewwa l-Kulleġġ San Benedittu, Skola Sekondarja Kirkop, ħalli flimkien nassistu għal 5 edizzjoni tal-Festival L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ. Bi pjaċir nilqgħu wkoll magħna lilkom it-telespettaturi li grazzi għall PBS qegħdin issegwuna fuq l-istazzjon nazzjonali TVM2 minn ġewwa djarkom. Nassigurawkom li żgur ser tieħdu gost bit-talent żagħżugħ li ħantellgħu illejla u ħaġa oħra importanti li hu bl-isien Malti. U wara r-ritorn b'suċċess ta' dan il-festival is-sena li għaddiet, il-Kumitat tal-Għanja tal-Poplu flimkien mal-Kulleġġ San Benedittu u Pjazza Teatrjal bi pjaċir qed itellgħu dan il-festival fejn iż-żgħażagħ qed jingħataw l-opportunità li jsemmaw leħinhom. Palma jien ingħatajt l-opportunità li nirrappreżenta dan il-festival għall-ewwel darba. U hekk, senjuri, illum qegħdin hawnhekk biex nieħdu pjaċir u nitpaxxew b'dawk li għandhom joffrulna is-16 il-finalist tal-lejla. Ukoll, il-kantanti żgħażagħ tagħna ser ikunu akkumpanjati minn ensemble mill-Malta Concert Orchestra ta' Pjazza Teatrjal, anzi li għal dis-sena ġiet introdotta wkoll il-brass section. Mela, sinjuri, ċabċipa lill-mużiċisti kollha taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown. Matul din is-serata ser ikollna żgħażagħ bejn il-11 u 16 sena. Nista' nkun naf fejn kont u x'inhu ma dawk il-karti Nathan. Taf li tiġa bdejna. Ħallini ħalli ngħid rasi, intlift niskopri jien nfittex fuq features differenti ta' djar antiki Maltin. Ħanajdlek vera tal-ġen. Imma insomma, suppost wasalt fil-ħin hux. Wasalt fil-ħin, jien bdejt għax ma stajniex noqogħdu nistennew lilek. Issa, ejja ħankomplu. Sinjuri, jiddispjaċini ta' dan l-inċident. Imma, nixtieq nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja lill Planning Authority li provdiet il-filmat mill-isbaħ li rajna fil-ftuħ tal-festival u li se naraw sal-aħħar permezz tal-kartolini tal-kantanti. Bekk, ukoll inkunu qed napprezzaw il-wirt arkitettoniku tagħna l-Maltin. Intant, sabiex dan il-festival ikun possibbli li għandna tal-poplu ħadmet ħafna mill-qrib ma' diversi entitajiet li ser nkunu qed inkellmukom dwarhom matul din is-serata. Martina, vera wasal tard imma ħallini ngħid xi ħaġa. Jien nistennik kieku fidejk. Grazzi. U għafru li eżi spettaturi telespettaturi. Il-ġurija tal-lejla hija komposta minn 7 esperti. Din il-ġurija ġiet magħżula esklusivament mill-Bord tal-Għanja tal-Poplu u se jagħtu l-punti tagħhom lil kull kanzunetta taħt l-osservazzjoni tan-notar Paul Kallus. U allura, issa naħseb wasalna biex nitraduċu l-ewwel 4 kanzunetti tal-lejla. Ekku! Dawn huma Taparsi, kantata minn Nathaniel Attard. Mużajk, tkanta Xanaja Cauchi. Edin sew, kantata minn Kayley Cuschieri. U Ħamra Nar, kantata minn Elisa Andrea Muscat. Fuq il-faċċata ta' diversi palazzini jew djalbar issib l-istemma jew coat of arms li kienet tiġi mnaqxa fuq il-ġebel jew impitra fuq biċċa injama li kienet titpoġġa fin-nofs tal-bib prinċipali. Fuq dawn l-armi kont issib il-kunjom ta' din il-familja li kienet toqgħod ġo din id-dar partikolari, kif ukoll kont issib l-istatus ta' dik il-familja. Kultant nfixel jien min jien għax jittimbrawni tal-azzin
tarani nqum mingħajr dowmin risposta nagħti fil-ġejjin. Xirrid insir ma ddeċidejtx, kun naf li kliemek għadni ma nsejtx, li nistudja għadni ma bdejtx, probabbli bekk għadni ma jgħidx. Taparsi, tabib avukat jew perit, ejdi x'ennies jekk biex ma nista' inżid. Taparsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Taparsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Hawn xi ħadd lest biex jigwidani, għaliex kollox jinteressani, dal-punt qed jinkwetani, ejdi min ġej biex jisalvani. Newden mill-ġdid, ġajt spiċċajt, bib ċert li dan mhux ħin iċċajt. Jekk sewwa ħajt inkun pjanajt, jinnuża dak li nkun studjajt. Taparsi, tabib avukat jew perit, ejdi x'ennies jekk biex ma nista' inżid. Taparsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Taparsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Taparsi, tabib avukat jew perit, ejdi x'ennies jekk biex ma nista' inżid. Taparsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Taparsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Għax jien biss fuq karriera mhux infissat, avolja għandhom kollox ippjanat. Insomma Taparsi, it-taraġġ jew aħjar kif kienu magħrufa it-taraġġ la Ingliża ġie introdott wara l-1800. Kull skaluna kienet tirkeb fuq ta' taħta u tiġi ngastata fil-ħajt tal-ġem. Fuq in-naħa ta' barra ta' din it-taraġġ kien jitwaħħa l-puġġaman artistiku tal-ħadid li kien iservi bħala l-qoq. Ix-xemx mhux ħadd jistenna nikmel taf tiġi u tmur. Iżda b'kuraġġ ġo qalbek ħadd tiskopri elf kulur. Ftakar li anke fid-dlam issib dak li hu sabiħ, dan il-kliem qatt la tinsih. Bħal mużajk l-ussum su kolorit, bħal mużajk ħajtna mbnit ftit ftit.
eċċezzjonali. Bħal mużajk, lussus u kolorit. Bħal mużajk, ħajjitna mbed ftit ftit. U għal-kem fit-triqitna sibna xkien. Fl-aħħar net, any proof that's done to me. Bħal mużajk, insib fil-rutin. Int kullis parti li tixtieq. Għax minn dawk il-biċċiet ma jiswew xejn. Kopela fuq mill-infinitin. Bil-mod ftit ftit issir li trid mużajk inti u jien. Grazzi. Seklu ilu huwa maħsub li n-nies kienu jgirfu l-bib miflok iħabtu, iżda la darba ġew introdotti l-ħabbati bdew jintużaw bħala simbolu tal-istatus. Iktar kemm tkun kbira d-dar, iktar tkun kbira l-ħabbata tal-bib. Uħud minnhom kienu kollhom l-arma tal-familja tagħhom biex jissimbolizzaw l-awtorità u l-pożizzjoni soċjali tal-familja. Sol kol kem aħna fuq dil-gżira, kemm inħawdu isa xempi ta' taħwid. Bista saqwa professuri, fil-pront naddu kelma ta' ġid. Sol ħilna taqtu fuq għattijħor, nifaraw fuq dik l-oħra fuq kullħat. Ara bissek xaħat tejt fuqna, għax ma nafrulu għat. Smajt bis basir, edin sew, smajt bis maqdir. Kollox donnu mixi ħarir, tbaxxa ħabib u pjaċir. Edin banejt nirrepeti, ċerta law minnu għal-aqwa komedjant. Id-diħku bija, għax tuxkilt vera gwabbi ta' spiegant. Edin sox minna lina nifmu kollox, nitkellmu ċara tontu blak tal-mod ġenwin. Għax jek parir, ma natux minna nqasna ta' ċittadin. Edin sew, smajt bis basir. Edin sew, smajt bis maqdir. Kollox donnu mixi ħarir, tbaxxa ħabib u pjaċir. La la la, la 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 la. Murmerio. La la la, la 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 la. Edin sew, smajt bis basir. Edin sew, smajt bis maqdir. Kollox donnu mixi ħarir, tbaxxa ħabib u pjaċir. Edin sew, smajt bis ftoħir. Edin sew, smajt bis gergir. Komplu ħarsu lejn it-kabir, fejn is-Sinjur jakes il-fqir. Fejn is-Sinjur jakes il-fqir. Fejn is-Sinjur jakes il-fqir. Edin sew. Grazzi.
Mux-xabija bl-Arbi tfisser litteralment toqba li bija tkun tista' tħares minn ġewwa għal barra. F'Malta, l-użu tal-mux-xabija kienet li min jgħad ġewwa jista' josserva minn hemm barra u jiddeċiedi jekk jiftaħx jew le. Bħalma ċinnat Martina fl-ewwel parti, matul din is-serata se ngħidulkom kif nuxira dwar is-sem ta' diversi kollaboraturi li kienu strumentali sabiex seta' jittella dan il-festival. Nibdew bl-Akkademja tal-Malti li taħdem qed tiħbris il-lingwa u l-letteratura Maltija. Fil-fatt, l-istess akkademja dejjem joffru s-servizz tagħhom bl-għajnuna l-kitba tal-lirika. Il-ħsieb ta' dan il-festivalu li jservi ta' pjattaforma fejn l-artisti żgħażagħ mhux biss jinterpretaw kanzunetti imma li jkunu huma stess li jkbu l-lirika u jikkomponu kanzunetta tagħhom għax verament nemmnu li żgħażagħ għandhom potenzjal kbir. U hawn fejn tidħol l-Aġenzija Żgħażagħ li wkoll għandha sem importanti ħafna f'dan il-festival billi tħajjar li żgħażagħ jinvolvu ruhom fil-kitba u l-kompożizzjoni tal-kanzunetti. L-għan ewlieni ta' din l-Aġenzija huwa li toħroġ il-potenzjal kollu possibbli minn dawn iż-żgħażagħ u tagħmel dan billi toffri servizz li jilħu l-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Dwar dan, se nagħmlukom feature interessanti aktar il qudiem għal proġett ġdid imniedi bil-Kollett San Benedittu Skola Sekondarja u l-Aġenzija Żgħażagħ Għanja għalik.
Melintom, speċjalment iż-żgħażagħ li qegħdin isseguna, komplu tbaxxew dawn il-kanzunetti sbieħ li għandna likom. Imma żommu widnejkom miftuħin għal dan it-tarif li ser ngħaddulkom. Immissa, aħna nirrappreżentaw it-tieni set tal-kanzunetti għal-lejla. Ekku, nibdew Fil-Fond, tkanta Demi Galea. Il-Lallu, kantata minn Nathaniel Attard u Martina Abela. Joqsok biss il-Kliem, kantata minn Kacey Azzopardi. U ħaġar kantata minn Cuschieri. Barra l-gallariet tal-ġebel u l-gallariet magħluqin tal-injam, insibu eżempji ta' gallariet li l-bankon kien ikun magħmul mill-ħadid maħdum. Fis-seklu 18, dawn kienu jsiru minni xi ftit iktar tat-tajjeb minħabba li l-ħadid kien jiġi jiswa iktar mill-ġebel. Ħafna drabi dan il-ħadid kien ikun jaqbel ukoll ma' twieqi tas-solar t'isfel u kien isir biex iservi ta' protezzjoni. Inħares fil-mera, nifhem dak li qed taraw, imma dini biss id-dera illi qed tiġġudikaw. Din qalbi moħbija qiegħda wisq iktar fil-fond, imma din biċċa xogħol żejda aktar faċli taqtaħħa fil-pront. Imma int li qed titlef mhux biss tara f'dak li hemm ġewwa mhux li kien, jekk tagħtih ċans il-bniedem jaf jurik. Għandu d-dinja mistura lesta lik, faċli li teħel fuq barra, tu fil-wiċċ bla ma tara l-qiegħ, imma l-bniedem hu bħal baħar, todo strit biex tifhem is-sabiħ. Tibqa' tgħid li minnu kwadru m'għandu qatt issir tont, hija ħasra li għajnejk ma jarawx fil-fond. Misluda tbinġija ma jistgħux jagħtuk il-ħil, trid ħares xufija biex tiegħi taraf fil-ġmiel. Ħadd ma għażel kif jidher dan hu żgur, imma kull bniedem hu kapu lavur u minflok tara l-figura jew kulur. Ara kif nimxi man-nies kull fejn immur. Ta' dar tipika Maltija tagħti idea tal-istil li hemm ġewwa. Ħafna mill-bibien huma magħmula mill-injam tal-aħmar, b'saħħtu biżżejjed tal-elementi tat-temp Mediterranju u miżbuf f'kulur skur li jikkumplimenta mhux biss il-faċċata iżda wkoll l-ambjent tal-madwar.
smajt kulħadd jistenna kelma ta' ġid, forsi neħilsu mit-taħwit. Ejdli kif se naħħaq ma dal-ġen, imma l-proxmu għandek żgurten. Int paċenzjus, fajjel grazzjus, u bnina komplimentus. Dak xej kurjus, waraj kanzus, għax donna trida tal-gustus. Lallu najt, kif fizzajt, għazbis kontintu najt. Basta li ħbib, biddilt il-ħsib, jisna storja f'xi ktib. Lallu najt, it-talġu najt, spiegani xinti tajt. Moħħok etħos, biex baratos, tal-Kliem ħanibqa' nos. Xbitċa issa ġrat li fimt ħażin, kollu torta tambollin. Ara ħan ispara najt il-verità, xejn nisbaħ mill-onesta. Kem ġejt gergir, jisu ftaħir, niskanta b'dal-laġir. Trida ta' kbir, f'moħħok kem tir, biex nevita kont maqtir. Lallu najt, kif fizzajt, għazbis kontintu najt. Basta li ħbib, biddilt il-ħsib, jisna storja f'xi ktib. Lest fil-ġejjin ħlont, ċajt blidejn, xejn mu xejn, għalina tnejn. Jiġri x'jiġri ħassibni jien, il-ħon qatt ma jintem. Il-lallu najt, kif fizzajt, għazbis kontintu najt. Basta li ħbib, biddilt il-ħsib, jisna storja f'xi ktib. Il-lallu najt, it-talġu l-ħajt, spiegani x'inti tajt. Moħħok etħos, biex baratos, tal-Kliem ħanibqa' nos. Il-lallu. Grazzi. Fil-ħula tagħna hemm numru ta' statwi uniċeċ li jżejnu triq u li huma karatteristika interessanti tal-irħula qodma. Però numru minn dawn in-niċeċ saru bqima u ġieħ lill-patrun jew patruna tal-lokali jew minħabba kult u devozzjoni lejn il-qaddies partikolari. Inħossni li tifhimni meta nasal ħdejk u wara l-bib intferfir dembek tkun ferħan. Ikolli ngħid jonsok il-Kliem biex tkun uman. Jekk bil-keddu malaj dik il-burda tgħaddu, bimħabtek int tagħtini taf kuraġġ tas-sur. U ma nafqat li jintweġġajt jadejt u bil-kulur din ħajti bil-bissim għamlejt. Ħabib int jonsok biss il-Kliem u ħajtek int taftejx bis-slim. M'għandekx man-nies ir-reba u l-ambizzjonijiet u fija tafda m'għandek l-ebda nkwiet. Ħabib jien veru nammirak, eżempju tajjeb jien narak. Għax int kuntent kif inti, għalhekk ma jonsok xejn, kull ma trid biss id-dinja tagħna tnejn. Għalik nixtieq inkun ħabiba jien tassew,
xoġġett bħal ħafna klip li jintessew. Iwedek li jimpatti din il-lealtà għax inta sew eżempju għall-umanità. Qed ngħid kliem u nħossni li ma nafx għalfejn, ma naċċettax li jien ma tista' tifhem xejn. Kultant inħoss li tifhem aktar mill-bnedmin, tiegħek sidin imma jħossuhom imxekklin. Ħabibi inti jonsow biss il-kliem u ħajtek inta ftehx fi slim. M'għandekx man-nies ir-reba u l-ambizzjonijiet u fija tafda m'għandek l-ebda nkwiet. Ħabibi veru nammirak, eżempju tajjeb jien narak, għax int kuntent kif inti għalhekk ma jonsok xejn, kull ma trid biss id-dinja tagħna tnejn. Ħabibi inti jonsok biss il-kliem u ħajtek inta ftehx fi slim. M'għandekx bħan-nies ir-reba u l-ambizzjonijiet u kull ma trid inti ftit ħina kwiet. Grazzi. Il-Gallerija tal-Injam tradizzjonali Maltija tagħmel parti kbira mill-karatteristiċi li nsibu fit-toroq tal-ibliet u l-ħula tagħna. Il-Gallerija magħluqa saret aktar komuni fis-seklu 17 minħabba żieda tal-injam fis-suq lokali. Fis-seklu 19 fi żmien l-Ingliżi permezz ta' żieda fl-importazzjoni u allura aċċessibilità għamlet aktar faċli għan-nies biex iżidu gallerija magħluqa tal-injam mal-faċċata tad-dar tagħhom. L-ewwel mawra f'skola ġdida ħaddifna ġewwa tempju ta' ħaġar lura propju fil-preistorja. Kollox perqambena mingħajr il-wing, skadajt bellaħt bil-preċiżjoni, meravilja ngħid dan il-ħaġar kbir. Nixtieq naf min kien laħmu fit-tilu jsejħilhom dommenu menħin. ħaġar fuq ħaġar indawar bil-baħar ma' xemx angolat dal-maqdes tal-ġemat. ħaġar fuq ħaġar l-istorja niftadar l-intreb u il-beżat fil-maqdes tal-Alla. Kular tal-danza grifiċi, xita ma jarawx għal-bosta xur, fil-ġebel imnax jinspira l-lir, li ħajja ċiklu dejjem id-dur, staġiet blala tal-fertilita, tal-bliet il-forma ta' sala għazdettar. Segwi sidat l-elementi, wara sekli ton l-estabet għal-biftar. ħaġar fuq ħaġar indawar bil-bahar ma' xemx angolat dal-maqdes tal-ġemat. ħaġar fuq ħaġar l-istorja niftadar l-intreb u il-beżat fil-maqdes tal-Alla.
Il-kmamar tradizzjonali Maltin fis-seklu 17. Nathan. Għajdli, nitram. Ċiex? Nitram, l-murġunata mux moda saret teqleb l-ismijiet bil-kontra. Simpatilek li l-ek issa naqleb tijak. Ija, triċnejnek u kol. Mela hi. Nathan. Nathan, mux l-istess jibqa. Simpatilek li l-ek. Ara hi, ejja ħankomplu, għax nistaw nibqaw sejrinek il-ġurnata sħiħa. La darba konna qed nitkellmu fuq il-kollaboraturi ta' dan il-festival, ma nistgħu ninsaw qatt l-Għanja tal-Poplu stess, festival li ra l-bidu tiegħu fl-1973. U minn dak iż-żmien law tista' tgħid li l-maġġoranza tal-kantanti stabiliti, Maltin u Għawċin, kollha kellhom parti minn dan il-festival prestiġjuż. Bħal mumma, per eżempju, il-kantanti Christabel u Brooke, li żgur m'għandhom bżonn l-ebda introduzzjoni fil-qasam tal-mużika lokali. Imma fuq kollox, da l-festival kien l-uniku wieħed matul dawn is-snin kollha li żamm l-identità tagħna, il-lingwa Maltija. U din is-sena, se nkunu qed nassistu għat 43 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu fit-30 ta' Wissu 2019 fi Pjazza Teatru Rjal. U bħal snin oħra, ser kun hemm il-Malta Concert Orchestra bil-fuq minn 40 mużiċist. U ta' min, sinjuri, nerġa' ngħidu grazzi lill-istess orkestra li qed toffri l-akkompanjament mużikali il-kantanti finalisti tal-lejla. Grazzi wkoll lill-Kunsill Malti għall-Arti li permezz tal-Culture Partnership Agreement u l-Ministeru tal-Edukazzjoni li blajnuna tagħhom qed jittella dan il-festival. Ma ninsewx ukoll il-General Soft Drinks. U issa, nifqhom minn ingrazzjamenti. Għalissa, ħalli ngħaddu għall-kanzunetti li jmiss. Ekku, dawn huma l-erba' kanzunetti li jmiss. Kellimni, tkanta Kayley Cuschieri. Ħorox Borox, kantata minn Jasmine Farrugia. Leħni, kantata minn Eksenia Sammut. U Tal-Punt, kantata minn Thea Aquilina. Il-kmamar tradizzjonali Maltin fis-seklu 17 kienu jiġu mqiegħda bil-ġebla tal-Franka, e darba tqiegħdu kienu miżbuha biż-żejt tal-kittien biex ma jitħamġux wisq u jitnatfu faċilment. Min studji riċenti li saru jidher li ċ-ċangatura tgħin biex id-djar tagħna jinżammu friski fis-sajf u sħan fix-xitwa. Eżempju ieħor li missirijietna kienu jomxu ħafna fuq dak li osservaw fin-natura madwarhom. Aħna bħalhom frabta
Grazzi. Il-garigor huwa taraġġ li ma kienx jgħoddok daqshekk spazju u li ħafna drabi kien iservi bħala aċċess sekondarju. Għalkemm il-maġġoranza tal-garigori huma ta' pjan wieħed, jeżistu wkoll eżempji li jipprovdu aċċess minn livell għal ieħor. Is-sefturi kien jagħmlu użu minn dan it-taraġġ biex bekk ikunu jistgħu jiċċaqalgħu minn livell għal ieħor mingħajr ma jdejqu residenti tad-dar. Taf joltok jew ma joltokx, paċenzja hu jekk ma joġbokx, sikta nibqa' ħal-qima luq, id-duwa tiegħi kelli nduq, għax tant ivvintajt laqmijiet, tidja fil-vera ismijiet. Horroġ borroġ jisejħuli, kif tiġi ħwejġi sabuli, u jgħidula tiħin Ingliż, kif jista' jkolli kollox preċiż. Horroġ borroġ bissal konkret, għax edha neħx taħu id-garantit, u xħajti mimnija ġen, kif nisallaħħa ma' kull impen. Jgħid dawn merijiet, għalija dawn mur żewġ kelmiet, espressjoni ta' karattru, li mixxejn bħallhom nfatru, niġġajt hawn nitab kull kumment, kulħadd jitbissem u kuntent. Kollu sar botta u risposta, kull kelma meqjusa f'posta. Horroġ borroġ jisejħuli, kif tiġi ħwejġi sabuli, u jgħidula tiħin Ingliż, kif jista' jkolli kollox preċiż. Horroġ borroġ bissal konkret, għax qiegħda ngħix taħu id-garantit, u xħajti mimnija ġen, kif nisallaħħa ma' kull impenn. Inħobb kollox ta' taħt fuq, ma nafx għaliex dal-ħafna tjuq, għalhekk nemmen ġejt magħżula, m'hemmx tagħmel inek magħmula, li funzjona fl-imbarazz, ili jekk minn żmien il-biżgħat, għalija li sbaħ feduta, li nara kamra sploduta. Horroġ borroġ jisejħuli, kif tiġi ħwejġi sabuli, u jgħidula tiħin Ingliż, kif jista' jkolli kollox preċiż. Horroġ borroġ bissal konkret, għax qiegħda ngħix taħu id-garantit, u xħajti mimnija ġen, kif nisallaħħa ma' kull impenn. Horroġ borroġ jisejħuli, horroġ tiġi ħwejġi sabuli, u jgħidula tiħin Ingliż, kif jista' jkolli kollox preċiż. Horroġ borroġ bissal konkret, għax qiegħda ngħix taħu id-garantit, u xħajti mimlija ġen, kif nisallaħħa ma' kull impenn. Ara ġew braw, nifqu hawn. Grazzi. Solari ta' fuq ta' djar tradizzjonali Maltin kienu għalin ħafna, bejn 14 u 20 filata jew aktar, meta mqabbla mal-10 jew 12 filata preżenti tagħna. Aktar kemm tkun għolja l-binja, aktar kienu jkunu għolin is-solari. Dan kien iservi biex fis-sajf l-arja sħuna titla' l fuq u l-arja fl-ispazju li jgħixu fih in-nies tinħass aktar friska. Ħafna drabi kienu ikun hemm ventilaturi forma ta' ċmieni biex jiġbdu l-arja sħuna l barra. ħafna ma jwaslu sejħ il-bahar, ħafna ma jajtux għax dajfa wis, ħafna maħnuqin bil-kem jinstemaw, għal-kem xoqithom ili jġibu r-rizq. Emmin iżom miskiet għax hekk jaqbillu, emmin ma jħolx il-sħin u għax bezzi, emmin il-sen kelma bejn ħitanu, u
ħbibek joħroġ tarabbi. Leħni li jasal satar florit, leħni mislibra iħram lit, leħni fil-anja rubib sajħol, leħni bħal mewġa jaqbis il-mol. Għaniet forma oħra ta' maġija, għaniet iktib miftuħ tal-qalb u r-ruħ, lil-muħta tih il-ġwina ħalli jimraħ u jitirni l-vjaġġ il-fuq fil-ftuħ. Leħni li jasal satar florit, leħni mislibra iħram lit, leħni fil-anja rubib sajħol, leħni bħal mewġa jaqbis il-mol. Għaniet tista' tkun il-anja tiegħek, għalkemm ma tħassas għaddi l-qis tal-flus, ma xorta tħossek kull li nħoss jiena, hekk kif tmellis il-mewġa ramla tbus. Leħni li jasal satar florit, leħni mislibra iħram lit, leħni fil-anja rubib sajħol, leħni bħal mewġa jaqbis il-mol, leħni bħal mewġa jaqbis il-mol. Grazzi. Il-madum Malti imur lura lejn it-Turkija matul ir-renju tal-Imperu Ottoman u l-użu u t-teknika ittieħdet minn Spanja. Il-madum tibku Malti huwa magħmul minn siment u kuluri differenti imħaltin flimkien u jinkludi diżinni bħas salib ta' Malta, weraq, fjuri u ornamenti oħra. Taħseb qiegħda xi jista' jsir baħar kritika u tmaqdir. Int iċċedi qatt, int ħallinat jindaħallek f'moħħok għandek dejjem iżomm xi kliem tlissen dak il-fond. Int uri rispett, int kellek dirett u lek tibżgħat kont tal-punt emmen
U issa, bi pjaċiri misna nitkellmu fuq Kollessa Benedittu, skola sekondara Kirkop, li hija co-producer ta' dan il-festival. Wara s-suċċess ta' sen l-oħra, baw għaddejjin diversi laqat biex niżgurraw li l-festival ta' din is-sena iżomm il-livell u jekk jista' jkun nagħmlu aħjar. Ekku Nathan, imma bil-laqat biss ma jsir xejn. Kienu ħafna dawk l-allima u studenti li ħadmu minn wara l-kwinti biex seta tittella din is-serata. Sissa, semmejna diversi kollaboraturi tal-festival, ma naħseb l-nsejn l-aktar wieħed importanti. Min? Ħeqqara, iż-żgħażagħ infushom. L-organizzaturi ta' dan il-festival jemdu bisħieħ fit-talent żagħżugħ tagħna, fil-fatt ma jifqux joffru l-opportunitajiet le. U għalhekk, int li forsi ġili ħarbix xi żewġ kelmiet. U int li kapaċi toħloq melodija. Ser ikolkom opportunità interessanti immens. Imma lissa ser nħallukom ftit ieħor bil-kurzità. Martina, jini biex ngħidlek ta' kemm int libsa sabiħa l-lejla. Grazzi. Naħseb qed jipprova jiġbor ġieħu dan il-lejla. Mhux eżatt. Propjament trid ngħidlek li din il-furfiċetta tgħix kemm tittini fajni. Iva Nathan! Għamil le pjaċir u tlaqli ma' qudiem għajnejna. Ħallini waħdi. Ma baqa l-lines. U ħallini mill-lines jitlaqli minn qudiem għajnejja ma rridx narak. Ma kienx furfiċettarem. Ma jagħmilx waħda tajba dak it-tifel, dejjem irid jivventa xi kummedja. Skużawni, sinjuri. Intant, dawn huma l-erba' kanzunetti li jmiss. Kull dan iħudu bġid, kantata minn Clara Vassallo u Leon Bartolo. Stand Baħt, kantata minn Mikael Bartolo Kirkop. 20, kantata minn Martina Galea Lofreda. Il-jun, kantata minn Amber Grace Sherry. Konta fl-qabel kienu jqedu barraxa żarbun fuq naħa waħda jew fuq żewġ naħat tal-bib ta' quddiem. Il-barraxa kienet tkun magħmula minn ħadid maħdum. Hi kienet tintuża biex jinbarax il-ħmiex tal-mos, tal-ħlieb jew mit-tajn mill-qiegħ taż-żarbun qabel ma jitlu fid-dar. Jaqaw kiet mis-siġra li jord ngħidlek li ma tikolx minna. Il-mara li inti tajtni għal-miegħi, ittatni mis-siġra u jiena kien. Is-serb qaraq bija u jien kilt. He! U issa! Il-mari waħal f'dembu mew lid-dinja, kull ħrafa li nisimgħu is-sirfat. Ilani barra borza qed jittallab, l-imbaċċa ġewwa magna nġibu ħċat. Student bit-toga weduh minn tarbija, uċċija nbidlulu d-dottorat. L-eżamijiet ftit issa ser innaqsu, l-aqwa fil-mewtu jitlaq litterat. Kemm imdilna u avvanzajna, dil-ħajja il-moderna, neflodu fil-għaxija, lek xejn trid tistenna, u tal-ef il-kanna l-badlet, li kollu nagħmlu l-bit, hemm l-xahar li saħfef, kull kien jgħudu bġid. Jerit ma għadix nur iżjed lejn il-pjazza, jitwisa kret sewwa b'fkatnat. Salib ħaddieħor issa fuq kompjuter biex tinsa il-żewġa sakranat. Feliċ tal-kazin għatta isħubija, il-poker bella donna bl-internet, iżda bil-għadċa l-dejjem u se jibqa, għax mill-iskrin ma tixrob xanizet. Kemm imdilna u avvanzajna, dil-ħajja il-moderna, kif l-għodu fil-għaxija, lek xejn trid tistenna, u tal-ef il-kanna l-badlet, li kollu nagħmlu l-bit, hemm il-xahar li saħfef, kull kien jgħudu bġid. X'se nagħmlu wara għada? Jekk xi darba jaqta' d-dawl, Kif se nilaq? Is-sindika u żgur nibla li mill-qawl, ta' kull Demi ġi trid tieħu u tal-fatt isir irmit. u l-ħin kollu trid tammetti Li kull deni jgħudu bġid. kemm imdilna u avvanzajna, il-ħajja il-moderna, kif l-għodu fil-għaxija, lek xejn trid tistenna.
Oriġinarjament il-galleriji fil-kuntest Malti kienu magħmuli minn ġebel u miftuħin. L-aqwa eżempji u l-aktar komuni jinsabu l-art u raba tawdex. Madankollu jistgħu jinstabu wkoll fi villaġġi medjevali. Talba ngħid niftakar fik. Postok intejjem f'qalbi għax għal-orbi puri bik. F'kull sfida li nsib qudiemi il-preżenza tiegħek inħoss. Taħli nagħmel l-aħjar għażla nagħda lilek aktar in-nos. Grazzi. Karatteristika ħelwa fit-twieqi ta' djar Maltin hija l-Persjana. Din ġeneralment tkun magħmula mill-injam tal-aħmar u misbuha pariċċ il-bib ta' barra. Minn barra li toffri sigurtà, din hija utli ferm kemm fix-xitwa kif ukoll fis-sajf. Fix-xitwa ma tħallix xita tidħol iżda l-arja tkun tista' tiċċirkola biex tnaqqas l-umdità. Fil-waqt li fis-sajf tipproteġi mir-raġġi tax-xemx iżda xorta tħalli l-arja tidħol. fuq l-akbar oċean. Insifer waħdi
tilħaq tagħmel li m'għamilx. Għejxa jum wara jum aħseb biss fil-lum jgħidu li fadal ħafna żmien biex nagħmel li rid nagħmel jien. Jekk Alla ħalaq jien id-dinja f'sitt ijiem, allura ara kemm għadni lura. Nanistudja irrid niġi l-ewwel fl-eżamijiet, nidħol fil-jeans bla noqgħod lura mill-lowit, ritratt mal-protagonisti ta' serje favorit, tfajjel bustums li sabonti li ftit u irrid naġġel għax ma fadalx ħafna ħin, neħles dan kollu sa ma nagħlaq xejn. Jgħidu li l-ħajja twila wisq u tilħaq tagħmel li m'għamilx. Għejxa jum wara jum aħseb biss fil-lum jgħidu li fadal ħafna żmien biex nagħmel li rid nagħmel jien. Jekk Alla ħalaq jien id-dinja f'sitt ijiem, allura ara kemm għadni lura u rrid naġġel għax ma fadalx ħafna ħin, neħles dan kollu sa ma nagħlaq xejn. Jgħidu li l-ħajja twila għejxa jum wara jum aħseb biss fil-lum jgħidu li fadal ħafna żmien biex nagħmel li rid nagħmel jien. Alla ħalaq jien id-dinja f'sitt ijiem, allura ara kemm għadni lura. Grazzi. Karatteristika oħra li nsibu fid-djar antiki Maltin huwa l-antiporta. L-antiporta huwa bib bil-ħġieġ li jinsab eżatt wara l-bib prinċipali ta' barra. Dan jipprovdi privatezza fil-waqt li xorta waħda jħalli d-dawl jgħaddi minn barra. Waqt li dlam derrisa qlam ippruvajt nistkemm fid-dawl għax bidwejja li ħassejt sib li jien ma niswa xejn. Il-maltem derġej mill-bot hekk kif qalbi bdiet tirtoq waħdi bqajt nistaqsi għalfejn. F'daqqa waħda tfaċċajt illi fija dlum kemmint biex turini triq. Tajtni d-dawl fil-labirint b'dak l-abiss li fih intilt biex inkun nista' nfiq u nikseb li nixtieq hekk kif inti tajtni dejk dik il-ħarsa tajnejk u rabsħieħ u rejt lillum fuq saqajja għejn ninqum. Grazzi għalik l-ġieħ insejt waqt li rfajtni fuq spallejk ngħidlek illi f'dan il-jum tajtni s-saħħa ta' il-jum. Issa rriflu għadda u mar kull sifik aħmar riħtar bl-aħjar mod ngħix irrid għax fil-waqt tfaċċajt grazzi għalik ġajt l-issin fik sibt ħabiba tal-qalb.
Grazzi. U hekk, sinjuri, għadna kemm smajna 16 il-kanzunetta finalista tal-5 edizzjoni L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ 2019. Martina, tista' taħfirli? Mhux għax ħaqek ta' imma taħseb li ħaninsija ta' din. Donna ġeja xi waħda. M'hemmx tagħmel, issa naraw. Issa, sinjuri, ta' min nerġgħu nagħtu ċabċifa kbira lill-partiċipanti kollha, inkluż ukoll il-backing vocals. Bla dubju, jixraq ċabċifa kbira wkoll lill-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown li akkumpanjat lis-16 kanzunetta finalista tal-lejla. Għalhekk, issa nitolbu lill-membri tal-ġurija sabiex flimkien man-notar joħorġu mit-teatru ħalli jagħtu l-verdett tagħhom. Però biex xiraq nsimmuhom ftit il-ġurija, għax issa għandhom biċċa xogħol ferm diffiċli. Is-Sinjorina Christine Cauchi għallima tal-kant u l-mużika fil-preżent qed tagħmel id-dottorat tagħha fil-mużika. Is-sur Andrew Vella jikteb, jikkomponi u jdoq mal-grupp The Travelers. Is-Sinjur Mario De Bono, lingwist u kantawtur ta' kanzunetti bil-Malti li ħasem kemm il-darba fl-Għanja tal-Poplu. Is-sur Luke Aġus, muġiċist u jifforma parti mid-duo Xarolu. Is-Sinjur Normal Kristina, għallim involut f'diversi inizjattivi mużikali u rappreżentant tal-Gvern fil-Kumitat tas-Soċjetà Maltija tal-Arti. Is-sur Matteo De Paris jaħdem fil-produzzjoni tal-mużika u speċjalizzat fil-kitba u produzzjoni ta' kanzunetti. Nathan Schembri Rogers, żagħżugħ pjanist u jistudja il-kant klassiku. U sakemm il-ġurija se tkun qed tagħmel xogħla, eżis telespettaturi, se tkunu qed tissegwu diversi features fejn ser isiru tafu aħjar lil dawn il-kantanti żgħażagħ li kellna llejla. Ntaqgħu magħkom aktar tard. Jien jisimni Nathaniel Attard u għandi 13 sena. Jien kantajt il-kanzunetta Taparsi. Din il-kanzunetta titratta dwar dan il-ġuvnot li għadu ma jafx sa jsir la jikber, ħafu li għandu l-ġenituri tiegħu diġà għandhom il-pjanijiet dwar xiridu ħisir, bissu għalih 6-6-12. Is-suġġett favorit tiegħi huwa l-matematika u l-Malti. Il-personalità li jiena nammira hija Ira Losko. Dan għaliex li minn età żgħira i irnextra tagħmel suċċess fil-karriera tal-kant tagħha. Jien jisimni Cauchi, għandi 13 sena, il-kanzunetta tiegħi jisimha Mużajk. Il-kanzunetta tiegħi Mużajk tiġi mqabbla mal-ħajja għax ngħaddu minn diversi episodji differenti. Il-passatemp tiegħi huwa li ndoqq il-pjanu u s-suġġetti favoriti tiegħi huma l-matematika u l-Franċiż. Jien jisimni Kayley Cuschieri u għandi 16 sena u qed inkanta l-kanzunetta Qegħdin Sew. Il-poplu tagħna donnu għandu opinjoni fuq kollox u jagħmel dan għax jemmen kull kelma li jgħid. Imma jisma' li aħna ngħidu fuq ħaddieħor, orrajt, imma mhux li ħaddieħor jgħid fuqna. Ma tarax x'jiġifieri, mhux sew, imma tinkwetax ta' għax kollox miexi sew. Utopja, kontradittorja l-biċċawux, kritika ħelwa lis-soċjetà li qed ngħixu fiha. Il-passatempi tiegħi huma li ndoqq il-pjanu u d-drama. Is-suġġetti favoriti tiegħi l-iskola huma l-istorja u l-Malti. Jisimni Elisa Andrea Muscat u għandi 12 sena. Il-kanzunetta tiegħi jisimha Ħamra Nar u titratta dwar il-mistija u kif din toqtlok minn ġewwa. Nħobb nisfen, nirreċta u ndoqq il-pjanu. Is-suġġetti favoriti tiegħi l-iskola huma x-xjenza, il-Malti u d-drama. Persuna li nixtieq niltaqa' magħha mix-xena lokali hija Ira Losko għax tispirani u nammira kif tikteb id-diski tagħha stess. Jien jisimni Demi u għandi 15-il sena. Kanzunetta jisimha Fil-Fond. L-iskop tal-kanzunetta hija mhux id-dera u l-isbuħija kollox,
Il-bniedem u bħal baħar u toqgħod strid biex tifhem is-sabiħ. Il-passatempi tiegħi apparti kant l-isfin. L-ikel favorit tiegħi huwa ġin u l-isport favorit tiegħi huwa futbol. Nammira ħafna l-xavaja għax għandha leħena unika. Jien jisimni Nathaniel Attard u għandi 13 sena. U jien nisimnu Martina Abela u għandi 13 sena wkoll. Din il-kanzunetta li kantajna jisimha Il-Lallu. Il-kanzunetta Il-Lallu hija fuq biberija kemm xejn kejjuża fiż-żożija. Il-passatempi tiegħi minn barra l-kant huma li ndoq il-pjanu u nieħu sehem fit-teatru. Il-kantant favorit tiegħi huwa Freddy Portelli għax jiġbed ħafna nies. Jisimni Kacey Azzopardi u għandi 13 sena. Il-kanzunetta jisimha Joqsok biss il-Kliem u hija fuq ħabib illi ma jitkellimx imma jgħallimni jagħmel kuraġġ iferraħni għal ħajti kollha. Immur djama u nħobb indoq il-pjanu. Il-kantanta li nixtieq nintaqa' magħha hija Ariana Grande għax għandha qalba tajba. Jien jisimni Kayley u għandi 11 sena. Il-kanzunetta tiegħi jisimha Ħaġar Qin u titratta dwar skola ġdida, mawra ġdida. Dak kollu li qrajt fuq il-kodba u studjajt tal-eżami kollu ġie realtà u nixtieq naqsam dan is-seħer ma' tfal oħrajn. Inħobb inpinġi u ndoq il-pjanu. L-ikel favorit tiegħi huwa l-aġin bil-pesto fil-waqt li l-isport favorit tiegħi huwa l-volleyball. Jien nisimni Cuschieri u għandi 16 sena. Il-kanzunetta li qed inkanta hija Kellimni. Il-kanzunetta Kellimni hija dwar relazzjoni segreta li minħabba ċerti ċirkostanzi qed tinżamm minstura. Però fil-ħajja jekk tkun tassew tħobb ma tċedix. L-imħabba hija fjamma u mhux malajt intefa'. L-isport favorit tiegħi huwa l-atletika. Persuna li nixtieq nintaqa' magħha hija Ġavaja għaliex hija persuna vera omli u bdiet il-karriera tagħha mix-xejn. Jisimni Jasmine Farrugia u għandi 14 sena. Il-kanzunetta tiegħi jisimha Ħorroġ Borrox u propju l-isem tagħha huwa Laqam. Laqam li nisqib tiegħi jħobbu jsibuni bih. Nammetti li dawn il-laqmiet ma nużawhomx ma' kulħadd, però nħobb nużhom meta nkun ma' sħabi biex nitzikaw ftit lil xulxin. Wieħed mis-suġġetti favoriti tiegħi fl-iskola huwa l-Malti. Persuna li nixtieq niltaqa' magħha hija Demi għax id-diski li toħroġ huma vera emozjonali u vera nammira. Jiena jisimni Eksenia Sammut u għandi 11 sena. Il-kanzunetta tiegħi jisimha Leħni. Din il-kanzunetta titratta dwar ħafna elħna, uħud dgħajfa, uħud mhux b'saħħithom biżżejjed biex iwasslu l-messaġġ, imma l-leħen tal-kantant jew kantanta jolqot il-qalb tal-persuna bil-messaġġ li jkun qed iwassal. Barra l-kant, passatempi oħra li għandi huma is-sfin u l-pjanu. Persuna li nammira ħafna hija Ariana Grande għax għandha vuċi partikolari u għandha stil sabiħ. Jiena jisimni Aquilina u għandi 14 sena. Il-kanzunetta tiegħi jisimha Tal-Punt. Tal-Punt titratta fuq żagħżugħa li jiena qed nipprova ngħaddilha l-messaġġ biex tiftakar dawn it-tliet affarijiet importanti. L-ewwel ħaġa biex ma tagħtix każ il-minni maqdara u jipprova jniżżilha l-isfel. It-tieni biex tiftakar dawk in-nies li huma kburin biha u jridula l-ġid. U t-tielet biex temmen fiha nnifisha. Jiena apparti l-kant indoq il-pjanu wkoll u l-kantanta favorita tiegħi hija Galea għax tiġobni ħafna l-vuċi tagħha. Jiena jisimni Clara Vassallo u għandi 15 sena. Jien jisimni Leon Bartolo u għandi 14 sena. Il-kanzunetta tagħni jisimha Kull din iħudu bġid. Din il-kanzunetta titratta dwar il-ħajja li ħloqna aħna stess, fejn tinfetaħ daqsxejn ta' tieqa fil-modi tas-soċjetà tagħna. Dak li konna nagħmlu l-bieraħ xi ftit jew wisq għadna nagħmluh kuljum, anke jekk ta' taħt fuq. Għalfejn għandna ninkwetaw, meta ma nistgħu nagħmlu xejn. Jew nistgħu. Insomma, sakemm insibu s-soluzzjoni, nabdew fil-qawl Malti Kull din iħudu bġid. Barra l-kant, jiena nħobb nisfen u nirreċta. Is-suġġetti favoriti tiegħi fl-iskola huma l-Malti u l-Ingliż. Persuna li nixtieq nitkellem magħha huwa Calleja għax għandu vuċi melodjuża u nammiraha. Jisimni Mikael Bartolo Kirkop, għandi 11 sena u l-kanzunetta li qed inkanta hija Sembaħt.
Il-kanzunetta titratta dwar it-tija tiegħi li mietet ta' żgħira. Minn dejjem kont nixtieq niltaqa' magħha, imissa għandi l-opportunità li nkantaħħa fl-Għanja tal-Poplu. Is-suġġett favorit tiegħi huwa l-matematika. Bla dubju li l-laħam huwa l-ikel favorit tiegħi. Il-kantant li nammira huwa Freddie Mercury għax fil-kanzunetti tiegħu joħroġhom minn qalbu. Jien jisimni Martina Galea, għandi 13 sena u qed nieħu sehem bil-kanzunetta 20. 20 hija dwar il-ħolm u xewqat li nixtieq inwettaq sa ma nagħlaq 20 sena. Hemm xi ftit minnhom li ġa bdejt naħdem biex inwettaqhom, iżda hemm oħrajn li huma ftit aktar diffiċli, sabiħ li toħlomux. Kantanta li nammira ħafna hija Corazon, għax minn barra li hija kantawtriċi bravissima qed jinnexxilha tnissel fina mħabba ġdida lejn il-kanzunetta Maltija. Jien jisimni Amber Grace Sherry u għandi 15 sena. Il-kanzunetta jisimha Il-Jum u propjament titratta fuq l-importanza u s-saħħa ta' ħbiberija sinċira li sfortunatament illum il-ġurnata rar issib. Hija fuq kif persuna waħda, ħabib jew ħabiba tal-qalb, kapaċi taqliblek ħajtek ta' taħt fuq, kapaċi tgħinek teleb sfidi fil-waqt ittik saħħa tal-jum. Jiena nħobb nawm kif ukoll l-isfin. Is-suġġett favorit tiegħi l-iskola huwa bla dubju l-Malti. Il-persuna li nixtieq niltaqa' magħha hija Adele għaliex propjament hija kantanta li verament nammira u għandha vuċi verament li rar issib bħalu. Merħba lura għat-tieni parti u l-aktar parti mistennija tal-festival. Ekku, wara smajna 16 kanzunetta mill-isbaħ, għandna likom aktar kanzunetti, sinjuri. Però qabel dan għandna likom dak li jinnam il-bidu ngħidulkom dwaru. Ekku, sa fl-aħħar ħanaqtawkom il-kurzità. L-iskola tagħna qiegħda tagħmel minn kollox sabiex dan il-festival jissaħħaħ u biex il-għana u l-għini tiegħu jkun żgur li jinsaħħaq. Għalhekk, il-kap tal-iskola, is-Sur Bondin, beda diskussjonijiet mal-Aġenzija Żgħażagħ u din mill-ewwel laqgħet it-talba għax appuntu jemmnu fil-potenzjal taż-żgħażagħ. Imma ser nifqu hawn u sanħawlukom issegwu dan il-feature qasir u dan jispjega fid-dettall l-għan ta' dan il-proġett. Għanja għalik. Ġi laħar biex tu xi 4 versi li forsi timmaġinaw biex jitkantaw f'xi kanzunetta imma stajtu taqsmuhom mal-oħrajn għax ħsibtu li mhumiex tajbin biżejjed jew inkella stajtu minn ħadd ieħor. Ġi ħsibtu f'xi melodija jew saffartu xi żewġ noti li toħolmuhom f'xi kanzunetta li baqgħu biss ħolma. Jekk iva nassigurak illi m'intix waħdek, anzi konvint illi f'kull skola medja u sekondarja madwar Malta u għawdex hawn minnu bħalek jibża li jressaq xogħlu l qudiem. Ngħidwa kif inhi. Ma tantx għandna fejn irresquhom, speċjalment jekk nibqgħu nsibu kollox lest fuq platt. Iżissa din il-ħolma tista' ssir realtà permezz tal-inizjattiva Għanja għalik. Għanja għalik huwa proġett maħsub mill-Kulleġġ San Benedittu bil-kollaborazzjoni ta' Aġenzija Żgħażagħ. Permezz ta' dan il-proġett qegħdin nistidnu lilek studenta mill-iskejjel medju sekondarji sabiex tersaq bil-vrus oriġinali tiegħek, melodija oriġinali u permezz ta' għajnuna professjonali ngħinuk toħloqhom f'kanzunetta. Kif? Ħalli nurukom bl-eżempju tagħna. Aħna ħdimna fuq din l-idea u issa nixtiequ naqsmuha magħkom, studenti ta' skejjel oħra medji u sekondarji. L-iskola staqsiet li dawk l-istudenti li huma kapaċi jikdbu, jikkomponu u jkantaw. Ħadmu flimkien, żviluppaw l-idea u ħarġu bi prodott nej li kien joqsu s-sajran. Laqgħinihom ma' kompożitur professjonali li jenhom jirfinaw il-xogħol tagħhom tant li seta' jiġi rikordjat fl-istudios tal-iskola tagħna stess. U llum il-ġurnata għandhom il-prodott tagħhom. Hija esperjenza tassew sabiħa, il-fatt li bnejna song flimkien u il-fatt li tara kif żvolġa l-proġett fl-aħħar
u tkun vera sodisfat bix-xogħol li għamilt. Tallimt iktar nesprimi l-idea tiegħi ma' sħabi li kienu fil-kors miegħi. Għalija din l-esperjenza kienet waħda vera sabiħa u tallimt ħafna fiha, tallimt li biex naħdem fi grupp u nisma' l-idea ta' ħaddieħor. Peress li ma kontx waħdi fiha naħseb illi għajnitni għax kelli il-feedback minn in-nies oħra u kelli l-idea tagħhom ukoll fil-lirika u ma għamilx kollox waħdi. Ir-rwol tagħna naħseb fil-proġett bħal dan għandu jkun li nagħtu dik l-ispinta quddiem lill-istudenti biex joħorġu l-idejat tagħhom. Għandna nemmnu ħafna iktar fiż-żgħażagħ tagħna. U proġett bħal dan m'għandix dubju li ħajtihom dan l-ispazju. Dan il-proġett jista' jkun tiegħek u ta' sħabek ukoll. F'Mejju li ġej ser tinħared sejħa l kull skola medja u sekondarja sabiex tara min interessat biex jipparteċipa f'dan il-proġett sabiex imbagħad f'Ottubru skola ser laqgħukom awturi u kompożituri fil-kumdità tal-iskola tagħkom sabiex jgħinukom tiżviluppaw aktar l-idea. Mela ħu nota ta' dan il-proġett u tħallix il-ħsibietek jibqgħu biss ħsibiet fl-arja, tħażżis fuq il-karta, ħolm mhux imwettaq. Kun int li toħloq l-għanja għalik. Kif stajtu tiraw? Aħna konna parti minn dan il-feature u li nistgħu ngħidulkom hu li skantajna kif bidna għadejat minn hemm u minn hawn ħriġna b'disk id-daqstant sabiħa. X'taħseb Martina? Li nista' ngħidu li għalkemm aħna tnejn ġem daħlin fix-xena tal-kant u tal-palk, din l-esperjenza kienet veru tal-ġen. Tallimna, ħadna gost u kif għattint ħirġna b'kanzunetta mill-isbaħ. Mela intom iż-żgħażagħ li qed tisseguna, tħallux din l-opportunità għaddejja bħalna kapaċi toħolqu dik l-għanja lik. Issa ser nkomplu u kif inhu xieraq illejla nerġgħu nisimgħu il-kanzunetta rebbieħa tal-Festival Għanja tal-Poplu Żgħażagħ 2018. Mela sinjuri, fuq kitba ta' Emil, Calleja, Bayliss u mużika ta' Dario Bezzina, il-kanzunetta Dwell, kantata minn Aljano Gomez Blanco u Widen J. Drakard. U rajt li lek tajt li issa minni xbajt. Għawdex ħajt li jinxamilt, ħawat li moħħu bħal infxilt. Ma tanti papagal, dan kollu lob ta' tfal. Aħna gżejjer ma' u din it-tnejn aħwata xurxin. Ismani najtlek tiegħi l-isbaċ mil, ammetti danu għatman kun taxkil. Nitaxa bil-bajit, niftaħar bil-ġajit, l-istorja tinżlu għax tawn żgur mhux lajit. Bil-konfidenza nfaħħarin lill-art, li tħejra lija għad ma b'sart. Ħallik nemmeri dawn tiegħek il-femmin, wasal iż-żmien li nagħmlu ftit bidliet. Naf fil-kobor nirbaħ skur hawn Thea u l-unur. Fl-industri ta' xogħol f'dawn ir-renjajiet ukoll. In-gżira ta' konkrit jinħdura kemm irrid. Sorbi daqshekk ma ssiblix, ġen bħalek żgur m'għandix. Ismani ngħidlek tiegħi l-isbaċ mil, ammetti dan u qatt ma nkun taxkil. Nitaxa bil-bajit, niftaħar bil-ġajit, fl-istorja tinżlu għax dawn żgur mhux lajit. Bil-konfidenza nfaħħarin mill-art, li tgħidha lija qatt ma b'sart. Ħallik bil-merit dawn tiegħek il-ferit, wasal iż-żmien li nagħmlu ftit bidliet. Ismani ngħidlek tiegħi l-isbaħ mil, ammetti danu qatt ma nkun taxkil. Nitaxa bil-bajit, niftaħar bil-ġajit, fl-istorja tniżlu
għax dawn żgur mhux lajiet. Bil-konfidenza nfaħħar jien dell-art li tħejra lija qatt ma bsart. Ħallik mill-ħmeri dawn tiegħek il-femit wasal iż-żmien li nagħmlu ftit bidliet. Wasal iż-żmien li nagħmlu ftit bidliet. Wasal iż-żmien li nagħmlu ftit bidliet. Grazzi Aljana Wajdin. Lura 13 sena, propjament fl-2006, il-kantanta popolari Christabel Borch kienet ċeppet dan il-festival L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ. U llum bi pjaċir nilqgħuha fostna. Tajjeb, grazzi. Grazzi Christabel tal-qajt l-istedina tagħna. Grazzi lilkom tal-istudentu u proset il-kantanti kollha tal-show sabiħ li tawna kif ukoll tal-kompożizzjonijiet sbieħ li kienaw li smajna l-lejla. X'tiftikar dwar is-sem tiegħek fil-Festival L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ? Hekk x'kienet l-esperjenza tiegħek? Mela, niftakar npoġġi bil-qiegħda biex meta ktibna l-kanzunetta għaw il-kompożituri jiet hawnhekk fostna Spiteri Lucas, ringrazzjah minn qalbi kif ukoll Azzopardi li kitbu din il-kanzunetta li tant kienet għal-qalbi u ġifieri ma kellix idea li stajt nirbaħ, niftakar fejn kien il-post, niftakar x'kontet nagħmel meta jtu riżultat. Imma ngħidxu, aħjar le. Ifimni, kont għadni kif sirt teenager, ġifieri kont imqarċa nara. Inġibt il-masters fl-accountancy. Kif nexlek laħaq mal-istudju u mal-karriera tiegħek fil-kant? Mela, meta ddeċidejt li nkompli bl-istudju tiegħi fl-Università ta' Malta, kont għamilt patt miegħi nnifsi li ovvjament l-iskola tiġi l-ewwel, però ma stajtx nieqaf minn dak li dejjem oġobni nagħmel, ġifieri li kienet il-mużika. Kont naħdem f'erba' postijiet differenti, kont nlaħħaq mal-mużika u kont nistudja. U gradwajt, għal-grazzja tal-ħanin Alla għamilt it-teżi, ġifieri jekk għamilta jien jagħmilha kulħadd. Time management. U taħseb li dal-festival kien strumentali fil-karriera tiegħek? Jiena nista' ngħidilkom li meta ħadsem f'dan il-festival li kien wieħed mill-unika dak iż-żmien festivals Maltin li stajna inkantaw bil-lingwa tagħna. Naħseb fetaħ li bibin ġodda u bdejt nieħu l-karriera tal-mużika aktar bis-serjetà, iktar minn qatt qabel. U allura tadilhom messaġġ il dawn il-finalisti kienna l-lejla u dawk il-ħafna oħra l-baqgħu lura milli juruna l-kapaċitajiet tagħhom dan il-festival? Mela, l-ewwel nett kulħadd bravu, ġifieri kull min smajt il-lejla kien hemm Destiny ħdejja bdejt nidilha il-logħa kemm għandha ħena sabiħ. L-għami kemm taf, vera bravi. Naħseb imbidel ħafna talent kiber ħafna f'pajjiżna. Ngħidilhom biex ma jagħtaw qalbhom qatt hija mhijiex ħaġa faċli li tasal fejn tittasal imma jekk ikollok willpower u ovvjament tkun lesta li taħdem tasal żgur. U prożett lil kulħadd ovvjament. U forsi tkellimna ftit wara messaġġ tal-kanzunetta. Mela, l-kanzunetta kien jisimha l-kankan tal-lejla. Aċċettani kif jien u titratta dwar ovvjament pal-isem tal-kanzunetta li taċċetta persuna kif inhi ma tkunx tibdilha. Importanti li ma tħalli l-ħadd ibidlek kwalinkwa jekk hux girlfriend, boyfriend, ħabib, anyone. Kun persuna li int u dejjem hemmen fik innifsek dik hija. Dak huwa l-messaġġ tal-kanzunetta. Sa xuttajt, ta' Għaddu qomt naqra ma' l-flash, ġejt naqra. Grazzi, mela hi. Grazzi ħafna Christabel. Issa nistihnet kantana kanzunetta rebbieħa tat-tieni edizzjoni tal-Festival L-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ. Fuq kliem ta' Azzopardi u mużika ta' Spiteri Lucas, il-kanzunetta Aċċettani kif jien. Grazzi.
xtaqt min jifhimni xtaqt min jismani xtaqt. Kemm hemm bidliet fuq l-adba taż-żogħżija, mistoqsijiet min jgħix hemm lesta lija. Ridtilli nsib xi ħadd fil-qrib sabiex jurini triq it-tajjeb li nixtieq. Mort fejn mort min jifhimni xtaqt, dort fejn dort min jismani xtaqt. Ġejt int fil-qrib fik insibt ħabib, int kellimni ma trix biddilni. Taċċettani kif jien. Kemm sibiet fuq l-adba taż-żogħżija, eġubiet il-ħolm u l-fantażija. Dan bidu ġdid u jien tant trid xi ħadd li jkun ta' ġid. Żogħżija sbieħa jien irrid. Mort fejn mort min jifhimni xtaqt, dort fejn dort min jismani xtaqt. Ġejt int fil-qrib fik insibt ħabib, int kellimni ma tridx biddilni. Taċċettani kif jien. Għal dak li jien. Ġejt int fil-qrib fik insibt ħabib, int kellimni ma tridx biddilni. Taċċettani kif jien. Xtaqt min jifhimni xtaqt min jismani xtaqt. Grazzi. Grazzi ħafna, Kristabel. Mela, issa tassew qorob it-tmiem. Dak li l-kom ħafna tistennew. Li kontin irbot il-kulħadd, għax verment kellna talent kbir. U sinjuri, natu ċabċipa kbira waqt li nistiednu l-kantanti kollha fuq il-palk. Maestro, fidejk.
Sorpriża ħelwa fejn smajna l-vuċijiet kollha f'daqqa għal silta mill-kanzunetta Leħen Wieħed ta' Frank O'Neill. Dan hu l-ispirtu ta' dan il-festival li l-partiċipazzjoni hi ħafna aktar importanti mill-kompetizzjoni. Immessa wasalna l-verdett finali. Fidejna waslu l-envelopes bl-ismijiet tal-kanzunetti, rebbieħa tal-lejla u l-eċitament qed jiżdied. Però, tajjeb infakru l-sinjuri preżenti u l-eżis telespettaturi kif se jingħataw ir-rigali l-lejla. Għandna żewġ kategoriji. Waħda għal kantanti li ġejjin minn skola medja, jiġifieri bejn 11 u 13 sena. U kategoriji oħra għal dawk li ġejjin minn skola sekondarja, jiġifieri bejn 13 sa 16 sena. Finalment, minn dawn iż-żewġ rebbieħa, ser ikonna r-rebbieħa finali tas-serata, skont li ma' kanzunetta innatat l-aktar punti. Għal daqstant, insejħu ħdejna l-chairperson tal-Għanja tal-Poplu, is-Sur Carmelo Xkembri u l-Sinjura Mirjam Tewma mill-Aġenzija Żgħażagħ sabiex jippreżentaw il-premijiet tar-rebbieħa. Mela ta' għax issa m'għandix aktar sabar nistenna ta' ser nibda. Ma niftaħ l-envelop l-ewwel ħaġa. Il-kanzunetta rebbieħa i Ħaġar Im, interpretata minn Gianluca Cilja, awtur Emil Bayliss, kompożitur Filip Vella. Prosettazzjon. U allura, issa jmiss li nħabbar rebbieħa tal-kanzunetta għaskola sekondarja. U niftaħ l-envelop. Għax għandu t-nej tar-rebbieħ u tas-sekondarja. X'battikata. Għalli għalik int. Djem titlajnuna tiegħi. Spas fidi ħadak. Ija, mint m'għandekx kapaċi tiftħu. Yes, all right, maħreġi. U l-kanzunetta rebbieħa għal-kategorija ta' skola sekondarja i 20 interpretata minn Martina Galea, awtur Corazon Mizzi u kompożitur Corazon Mizzi. Għara noqmu xiex qabdu. Grazie tassew li żewġ rebbieħa. U allura issa naħi l-aħjar l-imkanzunetta ser tkun ir-rebbieħa tal-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ 2019. U għalhekk issa nistiednu lil Kristabel sabiex tingħaqad magħna biex tippreżenta il-premju finali. Mela u dara. Ekku, u jinsa niftaħ l-envelop. Mela. Rġajt għandek bżonn l-għajnuna tiegħi? Fimni. U le, nixi. Saqbat kaptu. Eċitati? Eċitati daqxej? Nistan immaġinaw. U l-kanzunetta rebbieħa tal-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ 2019 i Ħaġar Im, interpretata minn Gianluca Cilja.
Fil-waqt li nifirħu mill-ġdid lil Ġalluka, nerġgħu nifirħu koll il-parteċipanti kollha. U issa nitolbukom biex tersqu lejn il-ġen ħalli nħallu f'idejn Ġalluka biex ikantanna l-kanzunetta rebbieħa. Però, qabel ma nagħlqu, nerġgħu nirringrazzjaw lil Akkademja tal-Malti, l-Aġenzija Żgħażagħ, il-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-Malta Concert Orchestra ta' Pjazza Teatriyal taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown, il-Kolleġġ San Benedittu Skola Sekondarja Kirkop, l-kap tal-iskola is-Sur Michael Bondin u l-Prinċipal tal-Kolleġġ l-Sur Paul De Bono. Planning Authority u żgur mhux l-inqas l-Għanja tal-Poplu. Grazzi wkoll lil-General Soft Drinks. Ma jistax jonqos li ringrazzjaw ukoll lill-PBS li bis-saħħa tagħhom intom it-telespettaturi qegħdin issegwuna mill-kumdità ta' djarkom. U fl-aħħar, u żgur mhux l-inqas, grazzi lilkom sinjuri li kontu magħna fis-sala. L-appuntament tagħna li jmiss u dak għat-30 ta' Awwissu għat-43 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu li ser isir fi Pjazza Teatru Real. U issa, ma baqanna ċejżiet il-finħallu f'idejn Ġalluka sabiex issemmanna kanzunetta rabbieħa tal-5 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu Żgħażagħ 2019. Ħaġarin! ħaditna ġewwa tempju ta' ħaġar lura propju fil-preistorja kollox preqambena mingħajr il-win skannajt bellaħ bil-preċiżjoni mela billi ngħid dan il-ħaġar nixtieq inkun naf min kien laħmu fit-tilu jsejħilhom ton menu menħin ħaġar fuq ħaġar imdawar bil-baħar max-xemx ankolat dal-maqdes tal-ġemat ħaġar fuq ħaġar fl-istorja niftakar l-intrebħu il-beżat fil-maqdes tal-Alla xita ma jarawx għal-bosta xhur fil-ġebel nimna xi inspira li jgħidu li l-ħajja ċiklu dejjem ittul staġiet bla tal-fertilità tabliħ il-forma ta' sala nqas dettal segwi sidat l-elementi wara sekli twanes tabet qalb il-fdal ħaġar fuq ħaġar id-dawar bil-baħar max-xemx angolat dal-maqdes tal-ġemat ħaġar fuq ħaġar fl-istorja niftakar l-intrebħu il-beżat fil-maqdes tal-Alla ħaġar fuq ħaġar id-dawar bil-baħar max-xemx angolat dal-maqdes tal-ġemat ħaġar fuq ħaġar fl-istorja niftakar l-intrebħu il-beżat fil-maqdes tal-Alla xi ġmiel tal-wirdini tal-Maltin puri li ta' din l-art jien ċittadin Grazzi